Żagħżugħ ta' 22 sena telef ħajtu tnejn filgħaxija wara li huwa mifhum li taħ attakk tal-qalb waqt li kienet jilgħab logħba futbol ma' sħabu. Justin Tabone kien qiegħed fil-ground tal-futbol fil-kulleġġ San Luigi meta waqa' mal-art u sħabu mill-ewwel ċemplu ambulanza. Rapporti fil-medja spjegaw kif iż-żagħżugħ ingħata l-ewwel għajnuna minn tabib u persuna oħra li kienu qed jilagħbu fl-istess ground sakemm waslet l-ambulanza ftit tal-ħin wara. Fil-fatt huwa ngħata CPR għal madwar 15-il minuta. Wara din l-aħbar traġika tkellmu l-ħbieb ta' Justin li ddeskrivewh bħala persuna pożittiv u b'qalb tad-deheb. Fil-fatt kienu bosta li fakru l-memorja ta' ħabib u qarib tal-qalb u ma ddeskrivewh bħala persuna li dejjem lest joffri l-għajnuna bitbissima fuq wiċċu. Fil-messaġġ taqsim tal-qalb tagħha fuq Facebook Justin fakret kif minkejja d-differenzi ta' bejniethom li mħabba bejniethom dejjem baqgħet preżenti u kif sfortunatament ma natax iċ-ċans biex tgħidlu kemm kienet grata li hu kien f'ħajjitha. Brabta ma' din l-aħbar traġika u ftit jiem il-bogħod milli jiġi ċċelebrat il-jum dinji li tista' terġa' ġġib il-qalb tħabbat, One News tkellem ma' Dr. Marius Caruana mill-Malta Resuscitation Council huwa saħaq dwar l-importanza ta' AEDs li huwa apparat li jista' jintuża minn kulħadd sabiex f'każijiet bħal dawn isalva l-ħajja tal-vittma. Dr. Caruana appella ma' dan l-istazzjon sabiex il-pubbliku ma jibżgħux jieħdu azzjoni f'dawn il-każijiet u spjega b'mod bażiku kif jista' jintuża dan l-apparat. Meta tiftaħha din il-kaxxa, tibda tkellmek u tgħidlek x'għandek tagħmel. Tgħidlek fejn għandek tqabbad il-pads u hija apparat li għandha buttuna waħda. Ma ntax għandek fejn titfixkel. Meta ħatajdlek ħadd ixxokkja ħatafas il-buttuna waqt li inti tara li la inti u laqqas ħadd ieħor ma timiss il-pazjent in partikolari u jekk le ħadkompli segwi il-prompts u tara x'għandek bżonn tagħmel. Huwa rakkomanda wkoll li l-entitajiet tal-pajjiż tinvesti f'dan l-apparat sabiex jagħmluhom aċċessibbli. Dak li qed nirrakkomandaw huwa li nies entitajiet li qed jaħsbu biex jinvestu u jkollhom AED fil-premises tagħhom, mela allura jaħsbu li din għandha tkun aċċessibbli mill-pubbliku. Ġifieri tkun imwaħla mal-faċċata jew x'imkien li jkun aċċessat mill-pubbliku in ġenerali.